28 ta' Diċembru 1977 bħallum 46 sena ilu pakkett bitra bomba li wasal għand il-familja tal-professur Edwin Grech fid-dar tal-familja f'San Ġwan ħasat il-ħajja ta' tfajla ta' 15-il sena Karen Grech. Ħajjet Karen intilfet innoċentament fl-eqqel ta' strajk ta' tobba li missiera il-professur Edwin Grech moqbdiex u baqajati servizz lill-pazjenti. Dan il-każ li ħasad pajjiż ħieħ kien seħħ meta Karen fetħet pakkett imgezwer f'karti tar-rigali tal-miliet. Fil-ħin li fetħet dan il-pakkett tal-miliet, ħdej Karen kien hemm ħuwa Kevin u ftit wara li ifetħet il-pakkett, il-bomba li kien hemm splodiet. Karen ittieħdet l-isptar San Luqa, iżda sfortunatament mietet ftit tal-minuti wara hekk kif kienet ġarbet ħruq estensiv. Fil-quddiesa tal-funeral ikkonċelebrata mill-Arċisqof ta' dak iż-żmien, il-Monsinjur Mikil Gonzi, kien sejjaħ dan l-att barbaru bħala l-ewwel attakk terroristiku f'pajjiżna. Fil-funeral ta' din it-tfajla li nqatlet b'mod innoċenti attendew numru kbir ta' persuni. Dakinhar ta' qtil ta' Karen Grech, it-tabib Paul Ketkuti Karwana li mbagħad kien ukoll deputat laburista kien irċieva wkoll pakkett bitra bomba, iżda fortunatament il-bomba ma ħaditx. Il-każ ta' qtil ta' Karen Grech baqa' ma kienx solvut, iżda l-qorti kienet iddikjarat li dan kien qtil politiku. Il-qorti kienet iddeċidiet li l-gvern irid jagħti kumpens lill-familja ta' aktar minn 400,000 euro. L-ebda kumpens ma seta' jagħti s-serħan lill-familja Grech li tilfet tfajla għażiża liha. Mr. Karen, il-professur Edwin Grech, kien ilu jistenna ġustizzja għal aktar minn 4 deċenji, iżda din baqgħet ma saritx. Il-professur Edwin Grech ħalla din id-dinja fil-15 ta' Marzu li għadda fl-età ta' 94 sena. Lil Karen u lil missiera Edwin ma ninsowhomx.